Fl-ewwel reazzjoni tiegħu mal-ġurnalisti wara li ħabbar ir-riżenja tiegħu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fisser il-bidla bħala importanti u li ma tista' qatt tieqaf issir. Ma TVM News sostna li waqt it-tmexxija tiegħu irnexxielu jġib bidliet kbar li taw riżultati. Ifisser però li għatfadal ħafna x'irid isir u jiena nawgura li l-ewwel ħaġa kulħadd jibqa' jaħdem flimkien kif irnexxieli illi nagħmlu f'dawn l-aħħar 5 snin, imma wkoll illi l-Partit Nazzjonalista jkompli jaġġorna l-politika tiegħu, jkompli anke jiġġedded u jkompli wkoll jissaħħaħ bil-ħidma ta' kulħadd fl-interess biss tal-pajjiż u tal-partit. Dwar il-ġejjieni politiku tiegħu fil-Parlament qal li huwa ġie elett mill-poplu biex iservi bħala deputat u għalhekk huwa obbligat li jwettaq dak li ġie elett għalih mill-poplu. Spjega li daħal fil-Partit Nazzjonalista meta ħass l-obbligu d-dmir fl-aħjar interess tal-pajjiż. Qal li bl-istess sentiment ħass l-obbligu biex fi kliemu għal ġid tal-Partit Nazzjonalista jkollu kap li jkun jista' jmexxi l-partit bl-aħjar mod possibbli. Mistoqsi dwar Roberta Metsola u jekk tkellimx magħha biex tissuċċedih, Dr. Grech wieġeb li l-għażla l-kap il-ġdid ma tiddependix minnu iżda mit-tesserati. Għalli huwa evidenti li Dr. Metsola bħal kandidati prospettivi oħra jgawdu l-fiduċja ta' diversi nies, għalli dan kien ċar sondaġġi fejn qal li gawdiet fiduċja aktar minnu. Intant komple li r-riżultat tal-elezzjoni tal-membri parlamentari sena ilu, il-Partit Nazzjonalista rnexxu jikseb kambjament li ħadd ma kien qed jistenna. Minna kien għallaw dak id-distak ta' 25,000, importanti li nkunu korretti mal-fatti u anke nitlobkom bl-istess mod illi l-lum id-distak ta' 39,000 tal-aħħar survey titqablu mad-distak ta' 25,000 mhux ta' 8. U allura iva però xorta waħda kiber u allura jiena b'mod seren ħafna u paċi kbira ma' qalbi u mal-obbligi tiegħi lejja nnifsi, lejja l-familja, lejja l-partit u lejja l-pajjiż, allura ħadd id-deċiżjoni illi nagħti spazju biex dan partit ikun jista' jimxi l-qudiem għal ġid tal-pajjiż. Madankollu tenna li d-deċiżjoni għar-riżenja ma kienitx imxekkla minn pressjoni interna, imma kienet waħda li waħdu b'serenità fl-aħjar interess tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż u b'dinjità. Tem li se jibqa' jkun ta' sostenna s-suċċessur tiegħu ikun min ikun.